issa misfin inkomplu għal-kant u maħna għanna l-Michela Galea li hija l-rebbieħa tal-konkors Kanzunetta Indipendenza 2014. Kif int Michela? Nisellim lek l-għornet Mexi nixtieq nirringrazzjakom l-għornet tal-istedina jena nsab tajba u tidher tajba int ukoll. Kif ħassejtek? Kif smajt tismek li rbaħt il-konkors? Ma sajtx nemmen, ġifieri għamilt Min jaf l-eċtament ħafna. Jiena li l-importanti kienet li jiena l-importanti hija mhux li tirbaħ, mhux li tipplejsi li tagħti performance tajba. U tħu gost ukoll. Eżattament, ġifieri aħna t-tim kollu ħdimna ħafna biex intellaw performance tajba, ġifieri kienet esperienza sabiħa ħafna u kif smajt semmaw l-ewwel post Michela Galea, bqajt ma stajtx nemmen, ġifieri għamilt l-ewwel 3 ijiem wara l-festival ma nistax ġifieri nemmen li rbaħt. Però minn hawnhekk nixtieq nieħu l-opportunità li nirringrazzja lit-tim kollu wara l-kanzunetta, il-kompożitur Renato Briffa, l-awtur Alfred Baldacchino, il-backing vocals Sarah Bonnici u Roberta Briffa, l-żaffina mill-kumpanija ta' Dance Project, nirringrazzja lill-director ta' Dance Project Kristina Schranz, iż-żaffina li kienu qed jikkompanjawni lil Antea, Zammit, Kimberly Elul u Francesca. Nirringrazzja wkoll il-kulħadd il-kull minn dan is-support, mod speċjali l-familjari u l-ħbib tiegħi talli dejjem kienu hemmhekk miegħi, mhux għall-indipendenza biss, però dejjem qegħdin hemmhekk miegħi biex jgħinuni anke l-karriera iktar timxi iktar il-qudiem. U immaġina li kellkom ħafna rehearsals. Iva, għaliex għalunna li għaddejn, aħna l-ewwel konna 30 semifinalista u għalunna li għaddejna l-finali ġimgħa qabel the actual performance. Ġifieri imbagħad minn hemmhekk kuljum rehearsals, però kif jgħidu the hard work does pay off u fil-fatt hard work did pay off. Id-diska jisimha Mixja li Bdiet, mhux hekk. U titkellem dwar Malta indipendenti, kif ħarġet din l-idea? Mela, bażikament, propjament, is-song kienet lesta u tawalili għax kienet kanzunetta ta' kantanta oħra illi kienet għaddet bġiex kanzunetti u din il-kanzunetta Mixja li Bdiet tawalili, ma l-ismajta ġifieri anke l-lirika laqtitna ħafna, il-mużika ġbitna ħafna. Bażikament din il-kanzunetta bħala lirika titratta fuq illi fi żmien qabel ma ksibna l-indipendenza kienu jmexxuna l-barranin u kif ksibna l-indipendenza aħna l-Maltin bdejna nmexxu l-Maltin għalhekk il-50 sena independenti u avveniment importanti ħafna għal pajjiżna. Bħala kantantek, x'inhi l-ħolma l-futur tiegħek? Mela, fil-qasam tal-karriera tiegħi tal-kant, ħolma li nimmidu kont żgħira ġifieri dejjem ngħid li mmur barra minn Malta, inkompli l-istudji tiegħi fuq performing arts biex bekk jekk Alla jrid kif jiena dejjem kont nixtieq u għadni nixtieq illi nsir teacher tal-performing arts. U hekk li mu l-iktar kantant li verek tiffansjah jew jogħġbok internazzjonali? Mela, nifanzja jmin. Jogħġbok bħala kantant? Hemm ħafna ġifieri hemm Bruno Mars, toġobna ħafna l-vuċi tiegħu. Hemm Justin Timberlake, hemm Enrique Iglesias, ġifieri hemm apparti li huma ħelwin. Għandhom ġifieri anke bħala ikunu huma performers mhux kantanti biss. Eżatt. U x'inhi l-iżjed ħaġa li tħobb tagħmel minn barra l-kant u l-iżjed ħaġa li tiddejjaq tagħmel? Mela, parti l-kant jiena nirreċta u nisfen ukoll huma il-kant u nidram huwa 3 affarijiet importanti ħafna l-ħajja tiegħi li xi 3 li huma dejjem jgħinuni. Minn ġifieri minn mindu kont żgħira dejjem inkanta nisfen nirreċta. U ma nsibx li hemm xi ħaġa li ddejjaqni, jiena dejjem nipprova xi ħaġa ġdida tifhem? U fejn ġifieri nara li minn ixtejla tajjeb nara x'nista' nagħmel biex nimprovja fiha, ġifieri ma nsibx li hemm xi ħaġa li niddejjaq nagħmel. U bħala Michela tgħidilna żjed fuqek u. Mela, għandi 17-il sena, noqgħod friħal żgħir ġewwa l-imġar. Edha sa tilat-tieni sena ġewwa l-Junior College, issa jekk għalli dalwaqt nibdew l-iskola għandi A-levels. Ovvjament dejjem nibqgħu għaddejjin fil-karriera tal-kant u minn hawnhekk ukoll nerġa' l-opportunità nirringrazzja lill-vocal coach tiegħi, il-Pamela, talli dejjem insib hemmhekk, mhux biss f'qasam ta' mużika manka fejn tidħol qasam ta' issa nismawk tkanta id-diska li rbaħt biha Mixja li Bdiet. Grazzi ħafna. Twil
sa 50 diġà sibijiet marblin liġijiet miktubin min rajna wirjiet ta' femiet laqatu taħdidiet kif samna kisbiet kbar u żgħar fost ferħu anke mrar wettaqna bidla fuq mixja li bdiet. Għaddew ġa 50.